Żewġ Maltin u raġel barrani nżammu arrestati wara r-rejds li saru fil-Belt u fil-Marsa. Judith Bakux u l-Libjan Murat Mohammed Naswan li tnejn għandhom 31 sena ġew akkużati li kienu qed jużaw mill-inqas żewġ postijiet fil-Belt illi minnhom kien qed isir traffikar ta' droga u ma tresqu l-qorti għal ħabta ta' 11 ta' filgħodu quddiem il-Maġistrat Donatella Frendo Dimek. It-tnejn li huma wieġbu mhux ħatja tal-akkużi fil-konfront tagħhom. Kif kienet fl-awla, Judith Bakux bdiet tibki u tajt li kienet inkwetata minħabba t-tifel. Bil-Maġistrat tordna biex hi tinħareġ mill-awla u qaltilha illi dan il-post ma kienx il-Pjazza tar-Raħal. Fil-qorti il-prosekuzzjoni spjegat li kellha suspetti li kien hemm tifel minur involut fil-każ ta' traffikar. Qalet li saru raids fi 3 residenzi u l-pulizija kellha tuża l-Special Intervention Unit għax post minnhom ġabuh qisu fortizza imbarrat bil-ħadid. Mistoqsija mill-avukat Franco De Bono, il-prosekuzzjoni qalet illi instabu 20 qartas ta' crack u kokaina lesti għat traffikar. Kien hemm ukoll eroina, kannabis u droga sintetika. Instabu anke eluf fi flus kontanti, ammont kbir ta' deb u arloġġi Rolex. Min-naħa tagħha d-difiża ma talbitx għal ħelsin mill-arrest. Il-Maġistrat ordnat li friżar tal-assi tal-imputati u ordnat li jinżammu arrestati. B'kollox it-tlieta ġew arrestati 9 persuni fil-Belt bl-operazzjoni mbagħad komplit fil-Marsa fejn ġiet iċċirkondata stalla fi triq it-Tiġrija. Hemmhekk ġie arrestat Malti ta' 50 sena, Joseph Borch, u minn tfittxija li saret f'Remissa instabet sustanza suspettata li kienet droga. Ir-raġel li hu miż-Żejtun tressa l-qorti wara l-ewwel żewġ akkużati. L-avukati difensuri ta' Joseph Borch, Charles Merċieqa u Anna Thomas qalu li l-qorti l-akkużat qed iwieġeb mhux ħati, iżda ma saret ebda talba l-libertà proviżorja. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija dwar is-7 persuni l-oħra li ġew arrestati għadhom għaddejjin.